Fil-Parlament il-Ministru Tonio Fenek għamel stqarrija ministerjali dwar il-ħsarat li ġarbet l-estensjoni tal-Power Station f'Dellimara kien biss fuq insistenza tal-kap tal-Oppożizzjoni Joseph Muscat li l-Ministru Tonio Fenek iċċara l-mod kif il-Gvern se jkun qed jirkupra l-ispejjeż żejda li se tidħol għalihom il-Korporazzjoni Enel Malta. Jista' il-Ministru jgħidilna jekk hux qed iħares sitwazzjoni fejn ħajkun hemm disputa mod speċifiku fuq il-multa ta' 1.6 million fil-ġimgħa. 2 fuq it-tort tal-inċident. 3 fuq spejjeż oħra li jistgħu jiġu incurred min-naħa tal-Gvern, min-naħa tal-Enel Malta minħabba dal-inċident kollu. Effettivament il-Gvern jew l-Enel Malta dal-qas issottomettihom il-claims għax qed taħdimhom u qed nieħdu l-pariri legali s'issa kull ma nista' ngħid huma l-aspetti legali li qed jiġu studjati mill-legal team. Ġifieri iva dawn huma l-evalwazzjonijiet li qed isiru. Jien nistenna li xi forma ta' kontestazzjoni fuq dawn l-aspetti sa ssir. Il-pożizzjoni espressa minn Tonio Fenek tikkontradixxi dak li qal il-Prim Ministru Lorenz Gonzi l-ħadd fil-Mellieħa li qal il-BWSC kienet aċċettat ir-responsabilità u kienet ser tagħmel tajjeb għall-ispejjeż kollha. F'dettall ġdid li kien żvelat mill-kuntratt, Tonio Fenek qal il-Gvern jekk tinqabeż iċ-ċifra ta' 21 miljun euro f'penali se jkollu l-għażla jirrifjuta l-impjant. Madankollu konferma li t-tilwim legali għandu jinġib quddiem qorti barranija u mhux Maltija. Id-disputa l-arbitraġġ skont il-kuntratt huwa London Arbitration of the International Chamber of Commerce. Il-Ministru qal ukoll li s'issa mill-kalkoli li saru l-ispejjeż żejda fuq l-Enel Malta se jkunu qed ilaħqu 3.6 miljun euro fix-xahar. Fuq kollu spikka l-mod kif il-Ministru Tonio Fenek rebatta l-kritika tad-Deputat Franco De Bono li ddeskriva din is-sitwazzjoni bħala pudina. Ġifieri anki ġifieri Franco De Bono jispara kollox minn xi kien m'għandna xejn jispara kollox minn kullum kien. Biex inwieġeb ftit l-Onorevoli Franco De Bono, illi l-impjant innifsu ġie innominat propju f'dik li hija kompetizzjoni internazzjonali tal-Platz. Għal dak li huwa impjant innovattiv u effiċenti u mill-200 sottomessjoni ġie shortlisted għall-aħħar 10. Finalment il-Ministru appella biex ma ngħixux fil-fobja. Kien hemm iva inċident li jiġri, issa jekk il-poplu Malti irid joqgħod inkwieta għax meta joħroġ mit-triq tista' tajru karozza. Għax meta taqsam tkun fuq ajruplan jista' jaqa' mhux kollox jista' jiġri affarijiet li jiġru. Ejjem, ngella, qod id-dar u toħroġ, xu, għax anke laqas qod id-dar għax jista' għal fuqek. Iġbin, nafik se noqogħdu ngħixu bil-fobja. Fobja, ma di fobja fil-każ.